Dan il-podcast huwa mmirat lejn udjenza matura fejn nitkellmu fuq ħafna topics b'satas u ħamalli, fih ukoll ħafna kliem ħażin bħal u anki jekk tistaġeb faċilment titkaża jew tieħu għalik malajr dan il-kontenut ma jgħodx għalik. Il-kumplament ħudu pjaċir u ħuduh fox kemm għandkom kollha. Inti kif iġġerri bil-right jew bil-left? Meta ġerri bil-right jiswa tiġġerri u l-raġel ieħor. Dik esperjenza li dej, jiena nixtieq. Ġerri u l-ek raġel ieħor. Le, jiena taf. All right, Lesti? Testi. 3, 2, 1. Proset, rġajna l-ura ħnaw għal-program sabiħ, edukattiv u tant mistenni minnant ħafna Maltin, program ta' Bike to Bike. U l-lum maħna aħna, co-host manna għal-ħat, MPJ. Thank you, jina minħat, nice to meet you. Itfu dal-liba television għaxan kisru, man. Vera, għandek raġun, Proset. Soltu l-productions Maltin u barranin kollom monitor daqsek, aħna ġol daqs il-ħajt fih il-monitor. Fok il-tiles għaminni. Vera daqs għalla, kbir. Il-fakab li xaktar ġejdi ħaj kolliġu jieħdu, dak tijaw naħseb. Tijaw. Ma tara, ma titniksillu l-kub teħi. Ma tara, minn fuq l-reddaħunna. Ma tara. Ejja, prova, ħudu. Ejja, nisfidak. Ħudu għanna. Ħudu. Jaħnu għataw barra peacefully, jemma għal-xilġit. Imma guys, ħanamlu introduction zaħira. ċkejkna u sabiħa l-mistiden speċjali tagħna l-lum il-maħbub minn tant Maltin, Cruyff tal-Lavagna! Safarelli da tal-beltum. Tal-bel. Tajba jagħmel, il-liba jagħmel tajba. Dak titwilet tajjeb ta'. Titwilet. Minnu. ċana Cruyff xbin. All right, mux kazin, intom. Thank you tal-li ġejtna, prezza. Thank you, intom. Jena nisimona għabbaż, spawn il-mike. O lilu naqad, għax għanna producer, vera. Tal-qammel, mux bil-liba. Dak, Dile, kem għall-lowel, ostar Cruyff. Jena li ġrali għamil tweda biex jitlaq xaħat minna, ostja u ġejdija. Latta għazin, mux għalli jħrit. Leġe għamil tal-weda. Għax lejda kontet imira. Lejda kontet, mandi kliri għandi mira ta' zopp, anka fat li mandiġ tfal, torik li għandi mira ta' zopp. Ma zom, il-fat li mandekx tfal, jina sepp għet mira ħazin ta' posta. Ta' posta, Dak il-kas. Mela jista jinsin it-tabib tal-għajnejn, sewa, sa' lira minn għandi. Cruyff, kontent li ġejtek ħafna. Inkwetat. U le, ċitatna għaw. Mela, missa niddu pjaċir ta' talks friends u kollox. Min jaf, ħanati. Fil-bidu kolla jiġu naqra inkwetati, sewa, un-bat joħorġu iktar inkwetati wara. Nisma balla feedback. Antallona. ċinu Dax xkien dak il-ħoss. Emma muxu ta' saraf, King Raf zgur. Le, Rafkin. Bellani. Dik silent, xtrajt apposta ek. Ġiba wahda. Dak xinu bad plug. Dak xinu da għadda daħlu fil-patata. Dak bl-iskuża li ta' parzi biex nadda fil-kamera. Imma parti dux xekki, ġili rajta dux xini. Jużaw għannisa biex natfu jow. Oxxom, Jow l-irġi li toqba ta' sormom. Inti għandu zaħġa ħagġek. Għat ma prepjajt, Leħat. għat ma prepjajt xaħġa bħaldi. Dit il-li għabli ma U daħla f-salma. Biex tiflaxja ħara, ħalli nisa. Għaxan, għas nisum il-gays jużawum ħafna daw. Ejja, nistaw najdu l-om irġiel u kol, tifem, jużawum l-irġiel u n-nisa. Agreed. Imma għalina dajda kiena xkellna l-Marko għalilna, jiena l-għodra bħal-ismajta. Tipprepjaw ċaħġa. Iridu jiprepjaw qabel ma joħorġu li tamel sens. Ġivira kem tkun tajjeb tkun kamera minn gay. Iġġorba bagalja wahda. Jek tonfoħa ġol mara ġoċa bil ma tibda. U jixxifula. Mux idea tajba. Meta daħlu jitħol bossik tal-bħuħaj. Jitħol rieħ. Jitħol iktar, għaxa minn ikon mimli la jisu. Għaw jek id-daħħalla da, twessaħħa zgur il-Madonna, ma nafx għandek. Wow, Għandek dil-bicċa challenging ħafna. Cruyff, ħanibda mal-ewwel malaj, please tuġġiex minuti kemm ngħidu grazzi kbira l-sponsors tagħna tax-show, grazzi lill-onlineintimates.com, ikolkom bżonn u kolkom ftit xi ħaġa sexy id-dar.
Spiċċalkom il-kondoms, għandkom zonna qalub. Dak għadin online, ġvir tista' tagħmlu delivery id-dar tiegħek, kollu secret, ħadd ma jkun jaf xejn, onlineintimates.com. Grazzi kbira lil Live Stage li provdulna l-istruttura kollha tal-live show, kellna stage eżaġerat kbir, kellna seating, tiered seating, firri grazzi kbira lilhom, kolkom xi event kbir, żgħir whatever kellmuhom. Grazzi l-backlight li provdulna dawl ukoll fil-live show speċjalment, kellna lighting tal-bliħ, ħafna moving heads, ħafna floods, it was amazing, grazzi lilhom. Black Box Pro tal-li provdulna sound hawnhekk, il-beautiful microphones, il-sound system, kif ukoll jagħmluna il-sound fil-live show, ġifieri jekk għandkom bżonn ittellgħu xi tip ta' event kbir jew żgħir, kelmu Live Stage, il-Backlight u l-Black Box Pro u tkunu perfetti simgħu minni. Matt Photography dejjem hawn jagħtuna ritratti sexy Matt, thank you very much pas-soltu ġbien u l-Mi Media tal-li hu qiegħed hawn din jipprovdilna dilna recording studio space ikolkom xi affarijiet tkellmu lilu wkoll direttament. Mela Cruyff ħanibdew aħna. Jiena nixtieq nibda l-ID sewwa. Aħna jgħidulna ħafna nies, ġifieri, jibgħatu dil-istigma, ipoġġ dil-istigma fuqna li aħna noġġettifikaw in-nisa. Aħna n-nisa nittrattawhom bħala xejn ħlif sexual objects, ta' di jgħidulna ħafna. Illum aħna bibżobna ħanamlu programm l-oppost. Illum ħanoġġettifikaw lilek. Sewwa. U aħna ħanajdu, ġifieri nagħmlu programm sieħ ngħidu li inti minn tajjeb għal xeħlif biex isserraħ in-nisa. Daqshekk, sewwa. Tajjeb. Timmaġina li kien hemm ħafna nisa jdoqqu l-kitarra waqt li kienu jarawk fuq la violin. Taf xi ġifieri jdoqqu l-kitarra? Tak xi ġifieri. Ring ding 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 ding. Il-mandolin iktar iddoqqa hekk. Kif? Iktar hekk milli. Jista' jkun, ħaxex ma stajx narom. Ma stax Issa tagħmel xejn. Issa jibatulek tiġix tgħidli. Sa. Jibatu l-dak raħdaw aħza wara lilek. Neħu għalek xieġi. Le, musa neħu għalija, ma żgur bil-fors u għamin. This is the way it go. Jina ħadarba kiena wahda titmaqtaħt esidejja. Dak bdiet it-tek sinjal taħseb, titmaqtaħt esidejk ikun qed jgħidlek ejja f'qani kif taħdem. Ħalli ninkomplu tifhem x'qed jiġri. Dina rajta lesta, ratni ġejja miexi ġifieri waqfet u baqgħet hemm u malli ġejt. Għarrat tal-program! Għalet li jabdiet ego. Kienet għarrajt, ġifiri. Il-mara metti li xissa taf, il-mara ġifiri. U xtaf ma tifimx bil-Malti, ma torjula tal-program. Tiegħi ma tarax għax ma tarax ħamallati. Kruj, faħna sirna nafuk mill Love Island, sirna nafuk naqra sewa, imma uħan siru nafuk aħjar. Inti, x'tagħmel bħajtek apparti twessalu xux tan-nisa? Xej, ħajja sempliċi. Noħroġ ħafna, nixrob hekk. Tu pjaċirek, għazin just go out, imma xogħol għandek, le għandek. Jo, għax qed tagħmel il-flus bil-ħruġ għajdli kif? Il-ħruġ ifallik. Mhux ovvja jew. Party goer hekk, kemm għandek żmien, sorry. 32. Du żgħira. Għal-bira, f'5 fil-ħodu tħalt. Missa ġeja. Tito tiflaħa mussa najda jena x'nider ta' 77 sawa. Imma jider ikbar minn millet għal-għandu. Vera, jider ikbar. ħatna imbarazz heavy. Le, l-imbarazz li kena fil-19s kien ħażin. Issa, għand imbarazz tajja, imma Issa, men bidder, vera bidder la. Dabħal ta' Chernobyl u għans li ġrad. Memx ta' għamil izzaw. Letza għajn, il-baza għajn, t-minja. T-taċċettom. U pala ħruġ. Inti x'ti preferi kieku toħroġ party hekk ġifieri bum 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 hekk jew tmur tuħu kafe relax. Għaxider tal-kafe. Mex kafe l-ossi. Tol kordina jarrestaw ħaseb li dara biex jisra. Rajtuħ dak ta' tatuziti. ċab cappuccino. Ma ħobxek, nixrob. Tixrob u barra Klabsu, ġifiri Ibizas, your shit. Ibiza. Kien kol kollok tażel drink hekk, inti, per esempio, jena tal-Johnny Walker, inti xinti? Jien vodka Sprite. Vodka Sprite. Zero, il-vodka jew? Kif zero? Le, Sprite zero. Le, normali.
normali, mux non alkoholik. Lex, non alkoholik. Il-ċans illum. Sparkling water bil-lumi ma nibdix ma'kom jena. U ilma tixrob joqtajtu wkoll. Messi li ma nixrob ta' Ejlek naqru. Inkol biex you hydrate with beer. Indak it-tip ħana. Tinħassel u hekk xiex ġifieri biex xendi. Per eżempju. Bil-liba. Alla xteġġi tħaħħam għal-microwave. Issa daqsek għandi image ta' Cruyff mimli ta' krema pastiċċera. Maqsul krema. Isek tiftaħ daw tal-bawli tan-nofs, ikunu tal-bawli. Imma dan inti għamilt U-turn ta' Kristu, għajret insaqsik t-prova nkun għalajt, u inti qbattu tgħid bil-liba ġifieri tajjeb. Prosi taħnek nindu pjaċir li nisjiġu u jabdu they get into it. Krojf, inti ġifiri in la violent more dark tale, sowa? Tawa. U darba kienet naqa qasira. F'dak il-short term, kemm il-ħaq taqqalt nisa mġew? Xej, l-ewwel darba. Xej? Xej. Ma xej, mal-morning after, jow. Xej, ma kelli ċansu. Tix il-morning after. Kolla kienu. Xiniet full cameras, ħallukom tixtru morning after, jow. Kien hemm. Tista' ħadd ma jekk. Importanti dak li ġil. Un-nisa ma l-għajn flimkien. Tista'. Kolħat bil-familja Max ta' jkun biex trabbi tifla mux tijak, kumbat, zejda, sorry. Tista' tagħmel, tista'. X'tista' tagħmel? X'jiġifieri tista' tagħmel il-morning after pill ġo x'ismu? Le, tuħonejka. Tuħonejka. Jiena xilek, titħoġġo titħol ġollo taħt il-lożor. Jiena xi taħt il-lożor. Ma nafx kollox tista' tagħmel. Minn dak għax taqta kbir għandek teknik tajjeb għax jiena biex nipprova nuħonejk għandi bżonn nagħmel balla movement għax m'għandix dak il-fulcrum eżaġerat biex ninnaviga. Jien meta nara ħanka meta nara fuq il-television il-Cruyff kif jimxi, jien naqtaw jaqta kbir. Naqtaw għandu wieħed isu dik li nadda fil-lenti. Normali, jo. Normali, jo. Xinu umlek, tinżillek il-pressjoni u. Normali. Jiena rajtu daħal miexi naqazlu għate, dak naħseb għax jaxxilu l-balans u miexi. Għandu l-lietset minn daw ta' kollox wiesa, zobta. Kollox imperreċ. Tal-hip-hop biex ma għedux. U dikka, inti darba li tħalti ġifiri. Biex reġaw stidnuk jew rġajt mort inti? Kelmu għom skabi u kelmu li l-imbat. Please, ġudu. Please, għazinni, daħħanni, please. Ma kellekx torqot ma Ben Kamil, per esempio. Għax ovvjament ma Martina diffiċli biex torqot. Le, ma rqaċ miegħu. Ma rnexxi. Sissa. Mela, aħna kellimna naqra lil tal-Malta Records sewwa, u skont il-Malta Records għawet naqra sewwa, int uffiċjalment il-Malti l-iktar li tilef edizzjonijiet tal-Love Island Malta fid-dinja. Tiġi. Inti tlift li żjed ma' Love Islands fid-dinja. Inti l-iktar Malti li tlift Love Islands Malta fid-dinja. Konta? Jiena, għax kliftom dartej. Il-mezz ġibtu. Il-mezz ġibtu. Aħna bekk ġifieri li nħeġġu lil Malta Records biex jekk joġobkom għamlu kuntatt ma' Cruyff għax tal-li tagħtu ħafna records. Le, dawk il-minna ħallasom cash pal seħibna bis-sjatu rekord. Għalli ma jidirx. Faqawlu għem ġifiri. Din nizila fuq CV ta' għazwel. Mela. Most lost titles. Da darba kon viċina ma bro, ostja. Jena naħseb għalla volja rebħu l-oħrajn. Ma nafx, asnaf minnu ma. Matthew Evie. Jena naħseb Matthew dak ta' li xtiqsir is-swet minn dinna għalem. Matthew xieġi fur program u kolx, darba nġibuħ. Ma għadma fimtom daw it-tattuż. Xieġi fil. Anka tal-bazaz, ma nifimiex dik. Għax dak kaferab għandu, għattija kolla, li kellu għattija kolla ġit. Mela xkellu, zoppek, is-swet. Mara rwina, ek. Matthew għamel blokka sow, da smiħa, ek. Biex jatti li kellu. Astjar. Xkellu, ek zewd zewd. Mara f-sidrabba kemmu la zobbu, għabba madu. Ma ġej tamel il-mara, mbat il-siba ġifiri teqli bielek u għek. Xorta mara għamela ħatmur mal-irġilu. Mal-mara tijak. Taqtidek. Taqtidek il-barra. Maġek. Xtamel, inti jow lejja jow nix fanti, ġifiri full honest, jow black jow white. Fil-parti zek tamel u koll jow grok wieħed jow mbat ek trej shooters għal-morru gazdown. Minn daw inti. Fiex inti tħol fl-erba u fis-sitta ta' fil-ħodu.
More after hours, ħallin niġi. Red Stars. Zejtun. Kien miħor tal-Mars, kien jismu tal-trakka. Xini di ta' Red Stars? Il-Monroe. Il-Monroe ma kien miħor, mux Dreams, Serenity. Serenity. Xaġek kien jismu, kien għed minn daw li jiftaħ sitta ta' filgħodu u nofsina. Il-Red Stars. Kif ma nam jinżom, jina jadna out of the loop għawek. U inti għajt u din PlayStation high-tech Tinsaqsik biex tispjegali naqadi ta' Red Stars, xini ġi? Il-Red Stars huma mela l-ewwel ikollok il-parties, l-ewwel ikollok il-pre-party sewwa, li normalment kien jibda bej id-disa sa nofs il-lejl. U mor il-party minn nofs il-lejl sal-4 ta' filgħodu, mur l-after party. U l-after party Red Stars. Le, l-after party kun ġo xi dar ta' xaħat, jew inkella jkun hemm xi DJ jekk ikun għadu għaddej, naqa xit tajba jkun jiflaħdu fl-4 ta' filgħodu. U inti tmur id-dar tiegħu, tibqa' Tlam ċappo għal binnuċċel ta' xemx. Għaz ġoħalu tal-welding ma jkun għedha segnuċċeliet ta' xemx. Agreed, Un-bad meta iġba dak il-DJ, ikun hemm l-after party. Ikun xwet minn daw il-ħwienet bħal Red Stars, ta' Zejtun. Fidana bazzikament ikun fetaħ fil-ħodu normali. Eżatt. U kullħat jala għajni għalih. Taf kif? Fimtek, alright. Xfidana Red Star, proset kompli serek, inti għandek reputazzjoni vera solid. Garanti, apparently. Ma tajja, proset. Ma mux fejna. Kienem ħafna, dis-sena fl-edizzjoni kienem ħafna barranin. Kienem ħafna nis ġajla bajna. L-imqallis, l-imqaskinu jafu jitkellmu bil-Malti ġiviri. Għalfej għazlu li l-ek? Għax inti bl-Inglis namlek ma tantx inti xie. Le, mux tajjeb xej. Mux xej. Taf titkellem bl-lingwa oħra part il-Belti? Le, ma nafx. Inti propja mill-Belti ġiviri? Mill-belt. Twilietu għext il-Belt, sawa? Sawa, Mille ma naħaddu Medio balli. Medio balli, viċin. Dio balli fej jiġi. Dio balli jiġi la ċipirku. Fimt issa. Fiċin id-derek. Ktar. Illum konti għatandu mort nishtri l-laħam u għalli ġifiri. U kien jgħatem u kienet jarma, kienet kellu ġifiri ċaċanga u kienet jirab kienet jgħamil faldi għaw ġifiri tal-laħam. U għetlu Sajtu za kelmu. Eżat, imma dik. Għetlu, eżat, xejtili. Le, kompli. Għaxħat manduna la til-kelma faldi. Għetlu kombinazzjoni tisem il-faldi, jem Cruyff ġej fuq il-program. Dik kienet iċċajta. Tajba. Bil tajba ta' tfal, ma whatever. Tajba. Għandkom xie tip ta' dialett il-belt? Tipo lawċi għandkom il-tof. U daw l-affarijiet. Le, mannix jek ta' Ma għandkom xej minn daw l-affarijiet. Iktar da. Jew xi kliem li tużaw flok ieħor, pereżempju biex tajt lill-ommok li l-ikel ġija ħażin, tgħidilha ma foxx il-furjana, pereżempju. Le, ma nażawx hekk. Għalfejn ma taħmluhomx daqshekk il-Furjaniżi. Jiena mhux ma naħmilhomx ta' fil-futbol aħna biss għax għandi ħbib tiegħi normali mill-Furjan normali nkun magħhom ġifieri hekk imma fil-futbol le. Fil-futbol kontra xulxin le. Mur futbol tara. Ejja mela. Ux differenza bej sħabek il-normali u sħabek le, għaxat li bendi sħabi normali, jettaj li għandek sħabek li le u kolle, jew kolla normali sħabek. Insomma. Għaxaħna rajna zewġ videos li batunna sħabek ma wow. Jina ġenwinament naħseb sħabek jew jgħiru għalik, bro, jew ma jħobux. Ma nafx. Bil-familja b'kollox għaxem tsiju tijak ukoll. Għandek biex titfall tsijuk il-ħabs. Jekk iġib avukat tal-ħabbagot, hemm ċans tibbatu l-ħab. Jena għalik dak il-video nżommu un-rikatta ħal-ħajtu kolla, ġifiri, għax vera għandek upper hand kbira. Ranġani. Inti proud li belti? Ejwa. Proudek. Għasir naħseb il-beltin għandhom ħafna. Ninnota, hemm ħafna lokalitajiet li kulħadd għal żobbu jiminem, imma l-belt ostja naħseb l-iktar nies li għandkom jiswom pride li għedin minnem. Vera tħobbu, you really love your city, ostja, vera. Nħobba l-belt. U spiega li għalfej ħat ma jistalikom, għax tipo, u għalfej tal-Palestina. Għax erbaħna ħafna tazzi u ħat ma jistalina. U mill-Palestina rbaħtuhom jew. Mill-Palestina. Issa bdejt tara bnidem tal-kulur jiġri l-belt fin-90 kontra bnidem tal-kulur kien jaqla xeba l-belt. U mill-Palestina, Vera kien il-belt qabel, issa nbidel ta' Le, issa nbidel ħafna. Qabel kont tidħol jifaqqawk.
Gruppi. La, u lissa. La, qabel jena kon nibza nidħol il-belt. Differenti issa. Big time. Jena minn taġbiex. U vera proud minn taġbiex jena ġifiri. Ejja. Vera proud. Proud dal-fat li mannix festa. Għax idejqu li zobbi l-festi jena. U l-ostja toro u ġelu nidej biz namel mil-ġimma sa namel mit-nisa ġimma nidej fit-toro un-batem mill-ostja festi u kol fissaj biex ikomplu jgħu Għall-nis jgħdu pjaċiri għallu li. Jgħidu, ma jgħidu Dealers għamna leġi sajf. Aħna naħseb tax biex l-unika villaċ li mannix fest. Aħna kol ma namlu barbecue fil-parking del Mamma Mia. Tajjeb. Sabi. Tista dolvopi. Immaġina. Tafal fejtax bis-sabiħ? Għax tara l-belt u d-diemek Tajba. Tistaw imma timmaġinaw il-festi fi xitwa meta jkun hemm l-iskejjel miftuħin u hekk il-libax panik ikun hemm xi dwejja. Imma lek jamluħom fis-sajf ta' maċemin. Ija, lek, għax kieku kulħadd jidej. Pal roadworks, pal xolijiet fit-toro. Għalek ma jisirux fis-sajf. Għaxal u t-toro. Għadna fil-xitwa namluħom. Kolla. Fil-rush hour. Meta għawġ, Vince! Isma, Vince, għanna bżonna natu t-tarma. Il-trip principali, Dunkarm. Fawissu. Meti Santa Maria. Meti, għanaxxu l-businesses kolla da d-dinja, zomma għada, oppan daħħala. Ebdija, mis-7 ġunju tal-indipendenza. Xiex? Avvis? Le, xara zobna sera huma dawk. Tinsaw. Ma timmisjaħiex ġifiri inti l-belt l-antika. Jow timmisjaħħa. Għax it changed a lot. Le, għek isbaħ. Anki pala kummerċ u pala... Kollox, għan fejt mur, issu. Toħroġ il-belt jow toħroġ dejjem barra. Sara stretta. Emmek ikun hemm balla hype u balla bażis. Bomba, balla. Għandek xi kantunira tiegħek hekk u tiegħek u sħabek? Jien Carmel Zbar mur. Carmel Zbar? Mara. Da hemm xi leġenda hemmhekk hemm xi. La, ikteb għanna. ġdida di. Ikteb Google, Carmen Zbar. Inti? Le, l-ġimma jkun tajjeb il-ġimma. Il-ġimma fi xitwa speċjalment. Top. Ostja. Ma timmissjax dak iż-żmien fej kont toqgħod tilab il-futbol barra u l-ballun kien jeħillek ġo xebba seringis u velkro. Dak iż-żmien dal-belt kien żgħir. Jew dak iż-żmien li pereżempju flok id-diska tal-Happy Birthday kienu jkantaw lek għalleċ sirena tal-pulizija. Għada, pulizija għadhom. Għadu heavy, hemm? Hemm, heavy. Ġew kella dak iż-żmien bħal rigal tal-miliet il-familja xad mill-familja kien tikxebba sikkina hekk. Ma timmissjax dak iż-żmien. Jien missier bil-belt, ngħidu kollox. Imma ħeġi li provajtini xebba sikkina. Happy birthday! Rikompli għaqta. Kelkom naqaħes il-dak iż-żmien, ma veri. Jina niftakar, kont darba niftakar, jiena kont imur ndoq il-ħamrun. U biex naqbad il-bas kont imur il-belt. U kon naqbad il-bas xi d-disa. Kon nibza, għalija kelli xi 12, imma kon nibza. U minn għamġuna kiet ħallina waħdi, imma insomma. Pero issa, aħna għanna intervista. Mux intervista s-saċ, inti taf li intom il-Crew ta' Love Island, Malta, hemm news fuqkom. U kellna nis qablek li jkoll ġibna news segments u l-lum għadna sample, ġifiri, the most latest edition ta' Cruyff News. Insemmilkom eżiz telespettaturi u nilħakom għal-bulettin ta' nofs il-lejn hawnhekk fuq Cruyff News u naturalment ma' l-iktar ġurnalist giddib wara Marka Binleri. Min? Stanjora Varra? Xaħtaħ għal-Madonna! Nerġa' naqla transfer ma' dik l-aġba tar-rapport tat-temp. Ma stax missila naqra sol, ma xti rapportak.
Fost ħafna tgergiru rrit minn dak li hu rasalla għax għamlu sena l-bot mill-Premier League, is-supporters Beltin jew kif inhuma magħrufin dawk li bġinen għal żobbhom din is-sena biex jiċċelebraw il-ftuħ tal-istaġun qabel l-ewwel logħba se jniżlu żewġ plejers Kolombjani f'nofs il-ground u jaqbdu jixxutjawlhom rashom bil-ħdura bħala tifkira għal dawk il-plejers Beltin li beħsibhom jerġgħu jinxtraw kif ġara sentejn ilu. Jaqatta mejtin bil-ġuħ, għax ma mortux inxtrajtu minn xi zopp iswed, forsi kien jaqsamkom fox dik li twekkid bikom. Dan kien il-messaġġ li kellu għat-tim il-kappillan ta' San Domingku li ħalef bis-saħħa fuq il-bambin li jekk jerġa' jaqbad plejer jinxtara ħajistupraħ b'gandilabru insanda. Wara li għamilna survey bejni u bejn ruħi ir-riżulta li 99% tal-parteċipanti ta' Love Island idejqu l-ġerretta tal-razzobbi iktar minn infection bla kura. Fil-waqt li din il-kamra ma trix toħloq stigma fuq il-marta d-duda li jibqa' dejjem. Ma tistax ma tinnotax l-ansjetà li jaqbadhom ħafna mill-irġiel Maltin x'in il-ħadd fil-għaxija in-nisa tagħhom jaqilbulu fuq il-Malti biex naraw kull biċċa ta' patata li qajjimlek żopp li jċaqlaq il-mażra li jorbot magħha l-Captain Morgan fir-rieħ. Meta tqis kemm il-qudies rrid immur biex il-bambin jaħfirli ta' kemm f'moħħ insawwa sormiv u kemm il-darba smajta tingħaj mingħajr qatt ma vera smajta tingħaj nista' nitfa' sodda l-Millennium Chapel u neħel magħha bit-turpentina. Isma. Tajba, wer. Dorbot, ta' ma' Cruyff barra jien. Qoddim tiko. Spiċċat li ċempirtlu biex iġibih li tnejn. Rajtom, daw ta' television? Jaħadmu naqra rasom, jamlu rasew. Il-ċap waqqa. U tajneħ li rasej, danka 5 nisa ġabrinna ta' ċinu? Le kienu kolla 18 plus kolla. Sten, xazana ja kella 18. Ma tantx interessani. L-importanti li kienet taf xed tagħmel għax ħanajdilkom mhux cheap, Quiet on set! Live in 3, 2, 1! Il-ġenituri ta' tfajla ċkejkna li sparixxiet sentejn ilu xażenaja għat-tard qed jappellaw mal-pubbliku Malti u Awċi li jekk għandhom xi informazzjoni dwar it-tifla mitlufa tagħhom għandhom jikkuntattjawhom minnu fih għax missiera xeba ma jirċevix iċ-check ta' Children Allowance. Leba, tajba Peach, frase. Tajba, le? Heavy dejjem. Mem xej veru għawek, sowa, memx, mux id-dik. Isma, ħana jlek x'namel jien sawa, jien naqbad image ta' persuna li hija ta' Cruyff, tifhemx intaraħ ta' id-da, tista' toqtela billi aggressiv u hekk, le. Qotela hekk, x'ngħid li huwa abbati li huwa Femmilhom. Tipo ma jistax jiċċajta li jiena health fitness. X'ngħid li da health instructor, fitness instructor. Bissa taħdem, Jow jiena tal-beauty pageants. Għaftona to. Inti Cruyff fissat fuq Justin Bieber. Iġifieri tal-li fissat fuq Justin Bieber, x'tuża pads jew OB? OB. Tal-li fissat fuq Justin Bieber f'Love Island. Kont użat toilets tal-irġieli u tan-nisa? Tan-nisa u tal-irġiel, tnejluma. X'jiġifieri? Skont ta' xiex, għax ġiex toilets kien hemm u tnejn itlu fihom ġifieri. U inti taħseb li tal-li fissat fuq Justin Bieber jaqbdu miegħek għax mara b'xarek qasir? Ma fimtix. Ġifieri, ma fimtix. Għax tal-li joġbok Justin Bieber, aħna din ngħidu li tal-li għaballi Cruyff. Ma femtix, inti actually inti xejta maċ. X'jiġifieri? Xejta f'sorma. X'jiġifieri xejn? Xejta b'sorma. Jiena di kull darba hekk jgħid li l-piġi xejta. Qed ngħid eżatt x'hemm miktub. Tal-li fissat fuq Justin Bieber jaqbdu miegħek għax mara b'xarek qasir? Ta' piġi. Bażikament, xi żoppet tagħmel tisma' il-Justin Bieber. Le jiena l-istajl tiegħu ġobni hekk kif jilbes u hekk. Għala żobbi minnhom bad, fil-verità. Fimt. Frank Beardo. Le, joġobni l-istajl tiegħu hekk u anke d-disk isbieħ imma qod nikbi għalih hekk tajjeb da. O din nies di għandi ta' tufdali tiegħu jiena. X'għandek? Għandi wiċċu. Ma dik ġejja kollha fuq l-artisti, allura qed jaraw da biss, u qed jaħsbu xi chocolate balls.
Chocolate bar. Jien nafa Sweet l-fejamela. like chocolate bar. Jien nafa l-fejamela. Għaw xnijat leħroċ la violent tal-gays. Rrit jitkola li ukol. Dak joqosni nidħol issa. Biex jismu fuq darek. Ma vera għaw xnijat li il-producers Hemm la violent tal-gays. jishtiqo jgħamlu jgħat. Issa daw heard it through the grapevine. Taf kif? Ma għaw xnijat li. La violent tal-gays. Li tagħmel sens għal-fejli. Xiex, mux minnu spaħati għor. 100%. Scottex. Watcher. Air freshness. L-sponsors ta' show. Preparation 8. Daqsek, ħaraqtawa. Xudu pjaċir għamlu l-lossja tridu. Ħasaqsik di wahda krojfissa, dina nixin konna fjena, xina kurjus. Kien hemm naqa' drama ma' AJ fuq il-program. Ġara bleżat, għax naf li jintkom kontu ħbieb le qabel. Jew issa, whatever, ma nafx ġara. Issa le. Issa le. Sarmulem. Issa Isma'. Daqsek ġara. Le, xej, dak konna Kazamor għazellila u. Xkontu zom, ġajt. Konna Kazamor. Kazamor, okej. U għazellila, u ħabibti għajo pa speċi ma kellux. Għazzellina li kont il-Mikela li kont maħħajnti. Rat maħħazat. L-lansi, dak il-ħin da emmek stess. U ħabibti għaj sew barra, fim tal-lura. Se tażel xaħati. U bada xroba naqma ħal OMG, fimni. Forsi ismani. Forsi. Imma fuq zebra crossing ma tajrux, le. Le, ekle. U jekk ma jkunx fuq zebra crossing. Laqqas ġed dolura biex jitajru xaħtu l-ħeljen. Le, jekk joħroġ l kombinazzjoni kun għaddej bit-80. Kont il-breaks umbat. Imma stjaġi dana ħabib tijak. U dana kellu lazza biex jazel kull mala rrit. Eżat. U id-deċida jazel tijak. Eżat. ħabib kbir da kien. Mawx minnu. Ħabib taż-zob. Mawx minnu. Kbir, huwa. Eba, men, nintqas għandek bżon nedawa, Insijom nedawa. Legend. U inta dek ma dil-persuna naqblu ma Mikela. U jien għallu li ħabek. Marġin semmi min. Ma sħabek. Li għandek tatu taħħa. Veru, jow biex bila Ta' Mikela. Vera? Għamil di. L-fahli. U l-istoria tal-faħli, inti tafa l-istoria tal-faħli? Ej. Lallu kemm inti ċitat biex tismaqa din l-istoria. Ma kulħadd, le, sib li kont sejr xi ħaġa, dak suppost dik jaħli, le? Eżatt. Immi ovvjament ħasbet Ħasbet faħli. Eżatt, dik. Taf x'inhu faħal, le? Jiena. Le, ma taf x'inhu faħal? Annimal daqs Ġesu Alla. Faħal huwa l-majja li jagħmru bih. Eżatt. Sewwa? Tajjeb. Jiġifieri ma' idek għandek kelma. Sewwa? Majjaljen. Majja li jaħxu bih. Proset, tibnija. Grazzi tal-li tħaltu għal Discovery Channel, aħna s-ministar Qodim ħanibdaw nagħtu naqata hints ta' Namlikom bħal ta' David Attenborough tidu. Il-majja li jaħxu bih. Jgħidulu il-faħli. Tufali. Faħli. A pig who gets fucked used to procreate. Mela! Iċfinti leġej daqsek finish, memx taħfe. Daqsek finita, spiċċata. Dina xsa parti mill-bro code, u tipo, jina dil-bro code ma nemminx fija s-saċ, imma hemm ċertu rispett li jinti t-toħloq bel-ħbib u Mux jekk, u jatem ġew jenet naħal oħra u. Għallex biex jaqbat mi għamela. Biex jaqbat mi Ma qabax ma zobbi. Bisserja, ta' għallek ġifiri, għallek biex naqbadna. U lila għallela Barri, għax toġbu. Lila. U lila biex jaqbat mi għaj. U bil-fors kella tmur miegħu. Bil-fors, bil-fors. Dak rape jiġi. Mela. Madonna. Daw jihdu s-sussidju tal-gvern, ġifieri. Imma vera, ta' Jimbisset naradi jew. U imma daka it's a very biex jek tixtieq taqbad ma' sħabek, ġifieri mod vera tajjeb jiena biex naqbad miegħek. Ejja barrini. Badda miegħek
DJ tajba daħaltuna fil-patata. Don't keep me hanging, it's only. Xsib tajjeb. Biex naqbat miegħek biss tajjeb, I just take, that's my bitch. Mur tax il-mara tal-spooner. Paħ, ma l-għin La, jek taħx il-spooner, għax tiġi sawtek il-mara. Tijaw, bil-black belt, da black flying round. Il-findi dana, case closed, għatmi taħfru. Suppost issa jaf ikun hemm event tal-boxing, provaw ġelduna. Ejwa? Vera, ħattira. Ma tħobux tidru t-nejli intom mid-dera. Il-malatu tijaj musammun nidera. Dak biex nġilet, Biex jġiet, ikoll legitimate chance biex jitfajjarilu. Eżatt. Inti ikbar minnu tiġi. Titrenja u għek boxing u għek taf jow għadet. Kont nitrenja. Namlek l-lest biex ta' naħseb you'll be good at it. U bil-pont tal-ħadit jow. Baseball bats jow. Eżatt, bija. Ek, fuck. Intom naħseb mill-belt wara l-praċetti tukom wieħed, le? Mela, regal. Pont tal-ħadit. Flok xismu. Flok id-domna. Lilu. Eżat. Pull in case of emergency. Imma inti mus se taħfirlu. Le, għat. Immissa ħanna tuk situazzjonijiet aħna, ħan saqsuk. Ħan poġġuk situazzjonijiet, fe inti titejdilna jek inti lest taħfer jew le. Li għamillek AJ, li bazikament seta ħeċa l-minrit imma mar dirett lej il-mara tijak għax that is what friends do biex jabdu ma' xulxin, inti għatmanti ħat taħfirlu, imma ħan tuk situazzjonijiet. Per eżempju, ħan għajdlek di. Jek Ben Kamil li jajra lik għax iżabbab mux jabbi nisa daqsek. Jek dana jibda jxandar la violent fuq il-net ħalli ma jarak ħadd. Taħfirlu? Le. Ma taħfirlux. Ma taħfirlux. Jiġi Justin Bieber Malta. Ikanta sewa. U flok il-mikrofon juża Zop AJ. Bastajċu. L-iljon tal-belt. Le, dak l-iljon tijaw vera għandolju. Taħfirlu l-AJ. Taħfirlu Justin Bieber. ċandum penġi ma jdeħ wera randa. Bala l-istuffat. Tajbeda. Saqajn AJ rajtu għom. Maqtu għajn, fuck it. Maqtu għajn. Dawar. Ma jmux b'dawar. Ma jmux b'dawar ċajt. Ma taħfirlux ġiviri, le. Mandek xans. Jek jiġi tsijuk, meta kien riqet u jħabbatu net maħalek. Il-lib. Distanejt li di true story. Di true story, konna jenapa, skirt sakra un tfajt fis-sodda warqat u għamel xi nofsi jaklet korti tamma li ġismu maħal bġismu maħal ġifiru ma trajt il-video, ma kienx kollu l-video, mistax bejna. U xin omċ għalu lek, le, ċizen dan jinkin. Faqqaħu li jek ta' bada. Soringa. Box kamandek ti. Daw bej l-irġil. Sowa, jena meta kont fuq il-band, min jorqot l-ewwel, ħajer daw. Mux literalment. Imma xaħġa ħajsi zgur. L-ammont ta' bajt li kelli jaw fuq moħħi u ritratti tijaj bil-bajt ta' sħaddi fuq. These are kids, men being men. Ma nistawx nitfulu għaj, skużani, tortija. Titħol għan titfajla, issa fuq titfajla. Tawa? Dan kienet le, sawa. Titħol għan titfajla u taqbada timsaħ sor mill-kelba bil-ger tal-belt. Taħfrila? Le. Ma taħfrilix. Le. Inti, you're very not for, inti saħħat ma taħfer, inti vera għandek il-punt tibqa minnu, you don't forgive easily, jisek. Ma tiġix minn għandi, ma tiġix minn għandi. Le, ġbir, tu timsaħ il-sorn bil-kelb, Le, u għaxix. Għaxix, u ver, se tuża flokki, ora, leġ agreed, 100%. Mela, tmur tilab loba futbol, u bħala position flok striker jitfak doggy style. Nofja li mux kaf. Ma għalfej il-player ta' wara kelli kun Carnaġon ta' Carnaġon. Ma jistax ikun ċiniż biex ibbati jinqas kruj. Per eżempju. L-AI sewa, l-AI jiddeċidi. Ma jistax ikun xi sun tal-ġismu. Tottenham le. Da, il-kien l-gbaru jieħed ta' dinja tfajt l-ost, jaspu. Drogba ex. Għansi memxa għalleċ
il-backline ta' Franza kollha, xi Franċiżi issa kollha Suez saru. Veru. Wara 20 sena mal-mara, issir taf li kull meta tiknejka ma tkunx qed tisħon għalik, iżda tkun qed tisħon għal-leħen profs Andrew Azzopardi iktar milli hu jisħon għal-leħnu stess. Inħobbok profs, taf li nħobbok. Taf li ma taħminnix imma taf li nħobbok. Taħfri la jew le? Le. Le, illa. Mux ovvja, le. Tisħana dak jew. Għaxi su Pakistan, ma basta tal-Palestina, ma Pakistan. Problemi kollha. Fimni. Jekk il-mara tgħidlek li tippreferi tisma' l-vojtaġni li jkun hemm fuq l-Arti Kej milli tisma' leħnek. Għole naħfrila daw. Għole. Taf xie tfisser Artikej? Mux dak il-radio. Radio tal? Ma dax. Le, Radio tal-Knisja, bro. Dak l-Arti Kej radio tal-Knisja. ma namna l-għed. Għazek, issa ħassir kattolku. Għal Matthew James, issa b'isma l-Artikej. Imma jaħfrila, ġifiri. Darba minnu jaffrila. Il-mara tajdlek li ħat tilqek għal Jamie Cardona xiktar gangster minnek. Jamie tal-beħu. Mux gangster. Gangster. Full. All right, Jamie, all right. U naħseb għed mill-ikbar talenti l-għanda. Vera, bravo. Ma tistax ma tajdix. Taħfri la maġ biex tajdlek li Jamie iktar gangster minnek, ġivi għanda. Għandix naħfrila, Under priorities, ma. Muxek. Nasib le, jena kik ma naħfri li żgur, 100%. Mela, għanet kemm naqqa fuq is-CV tiegħek. Kemm kellek żmien l-ewwel darba li tħalt il-ħabs? Għalat ma kont il-ħabs, Naħlef. Kont il-ħabs. Ma nafx. Irridu nkellmu naqra l-Angelo Gaffafu mux għad nemmi, ma jistax ikun. Nadif jien. Għal-fej tider li mintix nadi. Tika pieċiri għaf uħ fil-roadblocks. Ma hemm dilimix ta' jiena stjab, jiena nara ċertu affarijiet, per eżempju għandek limix tiegħek, jiena vera nixtieq ikolli dawk il-fucking rings il-kbar, il-gold ek, salla. Jew ċpiepetek dawk jew il-brazzilet. Vera nixtieq nilbishom, imma jekk darhom fuq vera nider ħażin. Ma jgħodlix. Tiżżomm bil-ġim u hekk. Ma jgħodlix. Hemm ċertu images ostja li nixtieq. Meta kont tara pereżempju. Ma fuq ma jgħodux. Fi żmienna kont tara rappers bħal Tupac u hekk libsin id-depu tajt. Kemm jiġu mbagħad tara xatt bħal Fed Joe man li besa ċisarana tajtlu mhux aħjar mort investejt f'ġim mela ma dik il-Madonna medalja għandek ma' sidret. 100%. Inti għandek dera pereżempju bejn xi ħadd għala zobbu li joqtol in-nies. U għandek ukoll naqa wieħed li rabbi l-labubus. Għax alla volja hardcore u hekk jidher gangster, qed hard vera sweet u ġenwin. Lek jaxbuni. Vera stjan. Ħakpenġi xi labubu ma darek. Mux Justin Bieber. Deqo li zobbi dawk il-labubi men. Labubi. X'inhu dal-fejz? Inti tixtrih dal-labubu sewwa? Xej, just talk today. Immit ma tafx hemm ġol kaxxa mid-dera. Hija surprise. Imma dik ta' labubu hemm qed nifhem. Tafx is-surprise? Is-surprise hija jekk hux counterfeit labubu jew le. Għax issaw ħafna. Għax issaw ħafna folots u l-oriġinali mux hemm, l-oriġinali m'hemm xaqqalla, fil-biex ġibujet oriġinali vera tidej. Fitta għatħallas. Iġvi l-kontrabandu huwa kbir. Dave! Dave! Insieħ tabak, bro, labubu. Labubu, bro. Murtajjeb. Nara killejla xat, ċa. Mux bil-leħat murtajjeb, investiment qawwi. Qed ngħidlek jiena. Fuq il-mobile inti ma tissejvjax in-numbers, vera? Vera. Dak twilittek jew mort l-iskola biex ġej daqshekk antipat. Ġili ċablu l-iskabi ma kux naf fenomen. Mux ovvja, Ma nissejfja xin-numri. Għandi vizzju ikra, Għalfej taħseb, taw klopxin li tista tissejvja n-numri. Ekku. Sejvja bieċa numru krojfa. Anke biex inkellmek WhatsApp, l-għaddum sentej. Diġrat li konna msifrin darba minn għamilt podejna zaħira ek.
Infatti tlajtu l-Ġermanja ux. Eżatt. Ejda, x'inhi dil-pudina? Tlajna Ġermanja u jkun kelli tfajla konna dna da hekk, nħassru hekk, konna dna bil-kuntattu, insomma u ċemplet li taqabela li kont noħroġ magħha qabela. U jien il-numru ma raftux, u tajtil għaldi, għattil t-ċekja li waħda ta' minnu n-numru jien. U daħlet sabet uġdi. U għalat li l-oxkja ma għandi, Mela, u xkeda ċempillek tajdlek l-antika, just hello? Għax dana. Qed ifittxu Ridet tarax. qed ifittxu l-ispiji r-Russi. Ma titħajjarx tidħol magħhom u tant inti. Iwa men. Eżatt, immaġinaw il-Cruyff spija qed jagħmel xogħol. Allura, inti Cruyff sewa spija. Jiena Cruyff spija. Cruyff. Ibattil xi ħadd? Le ma battilħat. Xiġifieri, kellek dawk in-numru kollox tiċċekkja fejn Imma ma narafhomx. Għax ma nissejvjahomx. Ma nissejvjahomx. Xejn taf storma, Max. Le, jien xejn taf storma. Jien xejn taf storma. Isma, jiena wkoll tagħna xejn storma. Ġast għax ma tħallini xi tfajla bħalissa. Imma vera, inti u smajt li ġillittu ġlida tal-ostja. Inti mara hemmhekk Ġermanja, tfajla dak. Mala. Xtajjara tfajla meta tiġilet magħha. Poxxommok dik il-kera l-għandek, le? ċempilli wara u beżu. Missierek dak in-nanu. Liba. Jekk tinserta mara tħobbu f'sorma biss. Jekk ma d-dawra ta' toqba jkollha tpinġija tal-klab tal-Furjana, tops ila jew tuża l-baby oil? Nobs ila ta' Nobs ila ħajżla. Jina nara, sewa di ħaġa personali, li l-baby oil li raħatijaw jaqtalek l-aptit, mux veru. Jien ma nxomx. Ma xomx? Istja? Ma nxomx xej. Tant. Jista' jkun. Le. Flok ilma. Dej bit-Tour de France, kemena fil-rota. Kaf kif jibdaw joqoftu fil-rota. Ikon just. Għadda jabdu minn taħt, eżatt, Tour de France, jabdu minn taħt, jom kalla ġili ikollom stations, ikollom nis, din jgħatu l-ilma. Dawn ikunu bil-ħġieġa, U kullħat jgħada fiktar malajr, ostja. Ziffa. Quick fire questions! Min għandu l-iktar friends cool? San Domingo, San Paolo jew Alfred Zammit? San Domingo. Stradarjali, strada stretta jew strada merkanti. Flima triq mexxejt l-iktar coke. Jħajġ browni wara me. Xej, ma ġara xej, pass! Joe Idnejk, Joe Mnieħrek jew George Bintek? Fej preferi li jġiba tsijuk? Joe Idnejja. Tajba, tulu l-premju, rebak. It-tenu għada ma rispondijiex, imma jien naħseb biex ma jaqlax inkwit bejn il-competition. Daw hekk, mux ċajta, aħna per eżempju, fix-xena tagħna tmur tkellem persuna tgħidlu isma' x'min. Qasdas l-alla. Raħas il-prezzijiet. Mux vera, ma tistax. Fid-dinja ta' daw, tazza, sekku. Tazza. Nifmu. Le, aħna, guys, mux vera coke dealer. Ta' biex kunu ta' Ma nux diċċaj ta' fġeħalla. Għax imma għana Konna nibda noħġu ktieb wara kull episodju. Di mux vera, da di sorry. Jittejk bija, jena teħilli, għala ċittejk bija. Xsibtek brother tijaj, għabat mi ħabba speech impediment. Le, ma bal-anxiety. Daw xaffarijiet huma. Hemm iktar etikat ta' anxiety. U tafx l-iktar l-bata li għattarax xnejek bija, għastjax waħlit li. Nona ħajkun ċert li ħajġibu l-iktar parti importanti tal-program sħiħ. 100%. Għandi kokoġo bniħri. Proprio bil-moħbita, bil-kamera. Actually, L-inqas bla sound.
Vera, dak li ma nafx. Dajlek, għandek il-ħarra fimnieħrek, Max. Might as well, għax xifimni għedin jarawni kullħat at the stage. Da jitnej kbija, da jaqbat mija jostja. Jena ġejt il-King Gaw qabel JD, issa ġejt il-Bulida. Sakemm insibu ieħor. Xin vera King, kumparat bijak. Tajju la tibbuljawni, imma anyway. Minti għax ħaqqek u tiġi bulid. Jekk inti tixtieq tieħu post JD u jew post l-Spooner, jekk jogħġbok ibad CV fuq dal-email ħajder għaw isfel. Grazzi tal-kooperazzjoni. Mela, Cruyff, aħna għanna part 2 ta' news, sawa? Għanna xaraw? Għax di l-intervista kbira wis u importanti narawa kolla, għax ħafna highlights fuq il-section ta' high-tech, especially. Allora, għalikom infaqawlu il-Cruyff News. Fos ħafna basri ħatta tenebri fuq stonku vojt, il-Prim Ministru ta' Malta issa poġġa lil Cruyff bħala l-ambasċatur tal-intermittent fasting fuq din id-dieta li għal-kem hija kemm xejn iktar expensive minn jott ta' 50 pit, tista' tagħmilha tul high-tech kollha peress li high-tech mhux se tibqa' daqshekk twila waqt li din il-Kamra kienet mistiedna l-konferenza stampa li organizza Cruyff stess ġo toilets tan numero 1 u enfasizza n-neċessità li fit-toilets ikun hemm xkafef sodi u mhux nikwota qishom imwaħħlin bil-bżieq ta' dak id-demel Ben Kamil. Iva, sinjuri telespettaturi għal min ma jafx, Cruyff ma jaħmilx lil Ben għax Kamil jitkellem nofsu bl-Ingliż u nofsu bil-Malti, allura nofs il-kliem Cruyff ma jifhimmhomx bid-dettalji kollha dak il-liba li telaq bajtu bacon biex issa jerdaw fuq il-Magic. Naqilbu għal-paġna tal-volontarjat. Cruyff tala violence se jibda jgħin il-pulizija l-ġodda jitħarġu fuqu għax jidher delinkwent iktar mill fil-illa tiegħu l-ex kontestant tal Love Island li għandu l-kondotta tal-pulizija nadiva da' żguva tal-ħammin bil-gestrik għalla jieħu dal-wol ta' kriminal bis-serjetà ħafna tant li ħajibda jifqa' tieqa ta' karozza u jisraq stereo darba fis-sija sena li tallimha fl-iskola, fil-breaks u fil-famużi after schools li bihom Cruyff kiseb ir-rekord nazzjonali ta' 1,700,000 after school bil-rapport sħiħ dak il-ħarja li abbandunana għalla volja s-support jgħin meta keċċeħ mill-vibe. B'esklusiva mill-Parlament, il-Kabinet għadu kemm approva unanimament li ħadd m'għandu jieħu bis-serjetà lin-nazzjonalisti għalissa għax għandhom fl-oppożizzjoni sal-2050 u il-kontestanti ta' Love Island mhux se jkollhom bżonn iħallsu aktar taxxi minħabba l-fatt li jagħtu servizz il-pajjiż għax kulħadd iġerri ħallihom bil storiku bejn iż-żewġ partiti saħansitra anke n-nazzjonalisti qablu ma' din il-liġi tant issa m'għandhom xejn x'jagħmlu ħlief iġġerruh lil xulxin. Din il-masturbazzjoni simbiotika bejn il-membri tal-grupp parlamentari nazzjonalista tal-waqt ħatgħaddi minn xi ftit turbolenza waqt it-telliqa tal-leader dak il-miskin li ħajintefa' sagrifiċċju iktar minn tifla verġni fi żmien il-ħaġar. L-istorja kollha dak il-post li Alla ħajibqa' f'bajtu bacon għal dejjem imma aħna. Għaw tijek heavy ma li miġis tal-Spooner madonna traumatizzanti. Jenna naħseb għanneħijilek di ta' karga tijak Spoon, ma tistax tibqa ta' affarijiet. Iqaf ħallaslu subscriptions tal-AI, man. Ma tistax tibqa ta' dawn affarijiet ta' Spoon ġbin għaxa ta' Li baħraqt li r-retina ta' jnejja. Ma tistax jitinna kroj, lussu nibler jom. Dak u jagħmelhom. Mela. Wow, u sijat jedu, Ħajmut. Mela ħna ftemna li inti party animal sowa, għax għandna naqas tejjer minn sħabek. Inti darba apparentament bdejt titkellem ma' waħda Brażiljana, DJ. Ma kienx tifhem bil-Malti, qed nassumi di tal-Brażiljana. Allura, kif kontu qed tikkomunikaw bil-istampi? Għalhekk għandek ħafna tattoos? Naf feċ nħawwa tu. Tafex tipprova Naħseb hekk tajt tal-istess waħda. Nassumi li talat ħafana u ma naftix men. Dik li sbaħu ġiet kellimna għallax. Dik xi ġbir ġara spjegħalna ġbir. Ma naftix u bdejt nkellima normali u hekk dik. Fuq Instagram jew fuq Tinder jew xi ħaġa hekk tipo bdejt titkellmu. Mhux hekk bdejt nkellima.
L-ewwel mort il-Manta, kienet qed iddoq. Dejt noħdar ritratti minn fuq, bad tomla. Bad kellimni insomma għalt li l-lejla l-ħafana jena. Mort, eżatu? No xej, fejja tkellimni u ma nafx li. Sedajja. Imma biex jikkomunikaw bl-istampi, bomba, xo jibda? Butterfly. 1993. Tiger. 1968. Ejka, 28, brother. Għazam kif tajda ġifiri. Ma kont viċin, kont viċin. Xkont senajt, imma dik ġifiri, it's a pick-up technique vera tajba dik, ossi, tkun tara mara, toħdila ritratti, u tibbatila, sawa naqa stalker xaħ, naqa heavy, Le, ma ħadidix jek, ta' ftit ritratti. bad tomla u batet. ċoċo. Imma xie diġi ġifiri, that will work. Għada, naħbib taħħa ta' minni, ġiviri. Spajna storja aħna li morta tidaqqa tapon il-daw il-magni, tapon. U ħadd sieħbi. U tajna kont il-siebek. Kont ħaraja u kont il-ħat ma miex nuċċali, għazma rajtiex. Le, f'sensija kont dikna. Le, stenna, xrobt kont. Konde. Spera, bro. Xkan għandek għal-siebek. Fajt l-om nieħro, men. Millin għazak għatrankatura, The final. U bab, dejt id-dejja li mux jaħseb li għetta posta li damma ħabib tijaj sew, fim? Kon bib, Mela. U kif il-Liban nexrek tuħu iċċu? Jien il-Liban ħatta bizbrix li la maħattix kolla. Għaxdaw tal-belt. U kien ekka. Solox. Tija, bro, tija. Kien, eżat. Kif il-ex? Feja, jħat il-ġem. Bajta d-dej, U ħatlom nieħru, solox. Għamenu da sinibek Wayne Lox. U vera loxe, ma minxlu xej wara faqalek wiċċek. Spiċċa l-bajja stordud, men. Spiċċa, wek? Wow, miftuħ. Ossja. Madonna. Wayne Losh. Le. Għajar ħat lej, ġej flok Wayne, ossja. Għajar kien għawitxu, men. Għatajta ħerħat lejz. Abba moħħok inti. Kiem jiġri moħħok ġejpi, ostja. Ġismajt, għatini ċans nispiega, ġismajt. Fede spiega. Ġismajt, ħajarħat lej. Inti ma li tisma lej dejjem ma l-ewel, ossja, l-over. Fejħan morru, ejja la, lejt! Ma l-ewel, ossja, madonna, beach, heavy, ju. U di nixin saqsu għaxi kbira. Xinu il-body count tijak? Mux il-body count. Mux kebtil sawa. Importanti. Ma nħobx najda, ma ħanajda. 1-1-0. Balli, 1-1-0 ma l-ispunos, javu bukket. Palient. Ma dak 1-1 motiv. 1% li nitlu l-ħabs, għabba fiħ, so għadex bħalek, l-ostja l-ispun. L-ispun laki għandi l-għandu. Neħitten tal-axħar. Kudu Għandu l-1. Xfrin tajd li? 1. Iġviri. 1. Oh. Xfrin tajd li? Ricky Caruana li ma naħsibx li għandu dera daqsek, atranti daqsek, għandu kem jiġi dak, għandu 1000% iktar nis minnek, għax dak 1500 għali. Imma Ricky Caruana jiġi missieru ta' 1500? Ekka, le. Bej 1500 diskrepanza. Ma nafux fejn ma. 50% margin of error. 1500, Ħafna, brother. Ħafna, 1-1-0, u koll it's pushing the limit. Imma du. Imma dan kollu jaxxi u għajja kandek ġisem kroj minn jafkamenta tun kollu. U tara xissa kellu 15 sena. 100%. 1-1-0 is accessible. Għandek 10 nisa f'sajf. Tajjeb, doable 1-1-0. Le, credibly. Credibly, Mil-ġoj, second naħseb jgħad bil-550 jew Jem il-ġoj? 550. Mandu żmien, u l-ġoj. Ġoj parties. Muxek. Kull-jum. Jek mandux dak il-number il-ġoj, issa nitlaq jena. Le, big time. U kemm minnhom kienu gays daw? Lebda. Mandi xej kontri, ma lebda. Jiena nixtieq naħxi transgender raġel. Iġifiri, mara li saret raġel. Għaxek ma tiġiġ gej, le? Jiena nixtieq naħxi xi ħadd li għandu leħnu ktar deep minni. Oh, bro.
Kun tajju, nixin niprofa naħxi ġat, nixin naħxi xaħat li xbaħ il-Steve taħdejja. Imma mux gay, għax mara, biological woman di, it's not being gay. Jien naħseb etti kollu tapanjak jew xi żopp jgħidu l tal-Grieg li tapanjak dik li sejjar fuq. Bro. Ma le, nixin kun naf ġifiri, tkun avventurus fil-ħajja, u ma tistax. taqlib il-naħal, di, mux Tkun avventurus. Tiddeċidi, ta' bro, titwielet. Ejja, ma nixin kun naf ġifiri tħoss. Bħal kattolku titwielet. Mux issir. Nixin kun naf ġifiri tħoss zob diħel ġoħal. Zob fals, Pjaċi. Zob fals, mux gay, għax biological woman. ċempel l-online intimate. Ankunu ċerti. Għajdu bat l U għaddef sofalek. Imma zob irrit, imma zob fals, sowa, mux gay dak, najdu. Zob falsi. Mux biological woman di. Morant il-prime, u jow tal-set Woody, oter daka, oter tal-set tal-Woody, dak zob fal. Kontet tilta għama wahda. Di fej sejrin bija, bro. Provide no attention, jek mux tajbu għataxħa spoon. Le, mux għalek, najdlek, għawada għajna. Għabad nabdu nintreda u jaqinu inta. Ma nixin kun naf ġifiri taħlaq zob ġasormok, zob fals. Reġa. Zob fals, ġifiri, mux zob ta' vera, zob. Għalunna li konta tintaqa ma tifla verġni. Veru? Ma konx naf li taħxi storijiet. Di xi problema kella biex għazlet titla fil-verġini ta' miegħek. Min għali l di. Għara, jow tsijuk jow sħabek, ma nix fejn. Ma nix fejn. Kienet għada legali, so għazin just kienet virginite anti, essentially. Tista tkun verġni u. Kella l-età ta' ġiviri. Eżatt. Bajn kem kell. Jittijek, per esempio, kolla, dejjem kolla kellhom ir-running in nisa li nexili. Fim li ma tanġi s-sipek, ma nsertat wahda waqat mis-sema. Dik il-sena li kienet t-tala lejti. Ja, kienet tala, omu. Emmedi, dak jitik buffer ta' 6 xhur. Vera. Iwa għara naqqa liġi. Ma jifimx da. Għandek buffer ta' xi sena, sentej, minn 16 dibattibli. No, x'buffer fiġe, jattinventalist. X'buffer tajt. Ġaġa, zverġna xaħat dik l-istoria. Toċi daħal fi fliles in-nies. Li dana, mux affarijiet li jek. Imma jina kifet li jina t-sissa dejjem irnexxieli kull mara li l-qatt maħħa dejjem kella balla mili, Morris Miners u ekkel. Għatma kelli BYD ġdida ħirġa mill-fabrika. ħafna minna kellum biex s-sib. Il-bicċa kbira. Moċek. Grid. Ma tanċi s-sibu. Dik nizzila fil-CV, nizzila bisemma kull jom u lajdi kardek. Jena l-di, Sverge Night. U inti t-preferi mara bil-mili, jek wahda esperenzata, jew jdejquk il-BMWs mill-Ingilterra? Fim li ma jdejqonix, ma biex nintafa maħħom, fimt? ċiġifiri, Ta' darba, darbtejħa. Mux biex n-settilja maħħa, jekku. Tixtiet is-settilja? Ejja. You want to find a woman li di t-tuħu xsiebek. Wasal izmin issu. Wasal izmin issa kandek 32 għet li le? Insomma, dek zaħir, fadallek. Għana għappa noħroġ il-kommedja. Bravo, tifel so. Naħseb għaxet jgħajja iktar mill-li nixieħ. iktar mill-li għaxixti, għax mux xaħġa li nistal qoddim għan għamil ħajja boring, għax vera nixtija, tibdaw jġawk il-kuptejk, u mtallas iktar hangover ta' melċi ġimma biex teħles minnu. Tuħ tal-ħam zobbok. Tuħ tal-ħam zobbok. Lina ma Għaw da kollu jinqata ma ta' tintafa fuq ma wahda. Xej, maħx mandekx fucking ideja xieġifiri issa. Ġifiri kien jek tiħu pjaċir, tintafa ma wahda serja, mbagħad ta' point. Kull darba, isa l-ewwel nejka kull darba. Għax, ma l-ewwel, liba dak, that's the feeling, gostja. Ma l-għal t-dina ninsa bejnejka wahra xieġifiri. Ejja? Il-fors bizzajra u l-ek u bil-xol u bil-ħessil mbatt inti għaxħaban ħassar għata meċi ġimata il-ispat. Le, mux vera, għataxħa, dit ċajta zejda Le, ħazina. tajba, Le, ma tkun preparat in change of life, mara serja, krojfos, ja, big time. Jima ta' mniex differenza, jina laqwa li il-mara ma jkolli xoxxa, ta' isa dulli minn ġowa, dik. Lew. Pero għadek ma tinna xej fuq din l-Sverge Night.
Iktar nitkellmu jienu Max fuq, għamil li titkellem. Jina ħatta ħint li ma tantx ixtieq jitkellem. Ma żewġ kelmiet. Jekk iħok naqroħ rajdu ħaqla l-ġilda bitpinġija b'kollox. Mhux biċċa. Inkollu, Minti għala, anxious jew just Minn doħriġna mill-villa. Vera, ma ċekkajt mi xejn. No, l-film qabel norqod. Elleba. Abditek marda minn ġol-villa. Le, mux marda ġej. Gonorrhea ma jdej. Kondizzjoni, Kondizzjoni. Ngħidu la kondizzjoni. Fakja li moħħi, naħseb, mġew. Astja, jista' jkun forsi anxiety. Għamiltu xi testijiet ta' wara jew. Jien għamilti hija. All right, Mandek xi mushrooms jikbru. Marras. Mandek xi fillak tal-puffi marras. Dak diffiċli biex imorru l-puffi. Mbagħad tiġi Gargamella u jaxxej. Mela. Li ġepuni ma Gargamella ħafna. Vera, vera għandek hemm inti. Inti PJ, inti nisa tipo inti experience joġbu. Ħafna. Jien? As in joġbuni jisumhom Marija, kol jumhom Sherry. Le, ma kuku kon single, xi preferi ta' Esperienza, mara kbira. Esperienza jew mara li ma tafx. Mara kbira sabiħa. Jien nisa ikbar minni joġbuni, dequni dawek ta' ħafna. Tal-porn. Dak it-tip li libsu lek il-kondom bħalhom. Oh, Ġesu. U xin tibda karajk kolla perfetta, tibda tajt, madunna mnjaf kem expensive dil-mara, dommela siddirra xuftejja papa. Madonna sekrettar ma Cosworth biex insomma. Hessil. Mara tajba propjament taqbad dak il-kondom u tarmi għalem, let's face it. Mara tajba taqbad il-laks, jew il-feri. Ara l-platti fiex. Washing machine? Mara aħna mednix li PJ. Dekkal manna brother, aħna mednix li dal-program ħajkun mux misogynistik u ħajkun misogynistik l-ġil. Naprezzom, iktar li naprezzom. Titi taħme. Mux għed noffendi, Le. Mish toffendi, għale. Tġeri għali kalbi, għala. Għaxa taħsal il-platt. Grazzi. Apprezzament. Għaja napa, taqbat ma mara sewda sabiħa, ħatta d-dar u ġara. Dik konti li biex nabbija. Zom għada, kif konti li biex tabbija? Ma sax ikun, kontu barra. Konna barra, rajta fi triq, darbtejn, insomma bejta, monna l-flet, mort maħħa. U kienet gustuza di twila? Gustuza kienet, gustuza. Kont għatma mort ma sewda, u kienet l-ewwel darba. Ingliża. U insomma, mort maħħa, għabatta me wara dogi, u battela xara u għalat l-parrokka. U ġib xej. U kompletament differenti kienet, fakir ma. U kif najdu irqad ġofija? Kif irqad ġofija? Laqadlek? Le, baqa. Baqa. Kien baqa bitċa. Baqa bitċa l-estatek. Naqra, Sot it-tifel. Estja, jien xilu jżomma kama dawk il-nisa li ma joġbuħ xostja. Le, ma niqafhom bad. Ġili konsidraj kun ġigelo inti. Le. Tafx li taqla. Tafx kapaċi Na niftaħlu l-defense. Mill-inqas, biex imma kun għaf li l-irġil l-iktar l-għandhom tafx xiniju. Ejja, inti ikollok ħafna iktar irġil arsu. Mux ma taħdimx hekk bil-kontra, tfhem? Imma li għandek għalija talent li nixlek tibqa' mqajjem. Ma xaħat li ma joġbokx, jew taħseb li hemm xi ħaġa li ma toġbokx. Wow. Imma kont għaddeju. Ġili provajt titkellem Robert tiħf ġik il-Republika Le, ma għax għaw nisa vera, hemm il-mail escorts li aħna ma stja Malta jisa ħadd hemm ħafna women escorts u naħseb hemm ħafna nis jafu li hemm women escorts u it's not a problem. Imma mail escorts. Għalfejn m'għandux ikun hemm mail escorts. Ma tindikalek xi ħaġa dik, ġifieri tipo mara tagħmel naqra lub. Tirranġa, le? Yes, it's easier. Inti kif se tagħmel raġel? Inti kollok id-don li għattajt inti, Jew xi ħadd joqgħod jonfolhom it-toqba ta' żor mhux qajmulu bħal bellun. Uppa ħanamlu ċof. Jew jagħmlu fixed. Jagħmel wieħed minn ġewwa fixed dejjem. Lest tal-ġlied. Alla fuori fil di l-mara kella xara mhux tagħha. Imma it's a big surprise. Kun qed taħxi mara
xara diversa. Imma ħjar mill-li kikum mort ma Tajlandiza u ħarġet lek id-duda, le? Għaxek naħseb. 100%. Għatman sertajt, għatman ġrat lek. Le, dik darba li ġrali konna ħafna. Le, stien. Konna ħafana u qabbejt wahda, insomma, minn Thailand u kienet kellu għamawx. Imma xorta ġo moħħi bdejt najda. Ek jow ek. Fimt? Kienet kera mawx. Le, ħelu għamawx kienet. Asmet kull mem, fimt? Ma xorta, bdejt najdat najdi karta, ma t-ċittili. Nizzil tad-dar xorta. Tina najdi kart biex tara xie Mux jek nizzil tad-dar xorta u bdejt tajd li għada biħ. Fimt? U għat il-bardajtu, fimt? Għandek kellek suspect. Ma mbatt ma kella xej minn dal-accept. Kienet kollox. Natural? Eżat. Għal-bliħ kienet. Eżat, just vera kienet da bieħ, ġiviri. Just kienet da biħ. Immaġina xorta. Xorta, għadda. Jien nimmisjadik. Dak inna għadem u għek iż-żej. Aħjar mill-li tajlek edha bieħ u bieħ ikun zob. Eżat. Le, gridu. Big time. Ġifiri prosit. U darba u koll, inti apparentement tabbi Braziljana, ħattant, inti kull imkien dort, il-nazjonaliet kolla dortom, ħattant tommok, ettila tamil storbju u għajmet lalla u tenaj u teqret. Dikommi, wara ġili nkuna rusu, nħassar tajd li d-daħħax nisa. U tajt ma dik il-Braziljana u kienet sabiħa dik top. U ħana u telajn id-dar, tela s-sa tamil storbju, tela x tafx jgħamil missiru għommi, kikun jgħafu l-paspeċi. Dar il-belt, sowa? Il-belt. U dakka, biex nsaqsi, jien darba tħaltan ħabib ti il-belt. U vera, ħafna djari som naqa cozy, townhouses, waħda minn dawk kek, tisma kollox. Kurek u l-kamra tija jgħada fej ommi. Eżatt, all right, ġifiri veri. Allora di għabdet Tinna tħabbat mal-ħajtu. U missiri u għammi spiċaw sa' 6 ta' fil-ħodu fuq il-bejt. Iġeru ħali. Disgustaw ruħan bija u li missiri kien ħajqo tonni fil-ħodu. Għalli. Ma tafalekx bar mill-ilma bħam namlu l-tate. Id-dali beda jidaj. ħankunu onesti issa. Sowa. Jiena ma nistax najta xina tiflan, it's the flip. Jekk inti għandek tifel u tkun jgħat mal-mara u tisma tifelet jaxxi u ġab waħda Braziljana d-dar. Finta fuq dim il-kamra tiegħu. Il-mara ma boħza! Mal-mami, mal-omu xarru kaza, missis, inti! Silvio! Silvio jismu. Silvio! Ma tistax tamel daw l-affarijiet, ħazin għamel, ħazin. Kienet wertet imma ta' kienet wertet li ġrat. Ġifiri, jek tiġri l-lejla, kuku jgħatzinkir, jek tiġri l-lejla namela nerġa' żgur. U jiena li garantilek li missierek kien rabjat kem kien irrabjat miegħek mar ix-xogħol għadha qallu isma' siebi għallu. Abba waħda t-tifel, l-ostja xamli laħaq. Żgur! Għala xazi. Żgur, 100% ma jistax ikun. Waqt li ħansa sidik ukoll at the same point, waqt il-ħaxxi hemm bżonn lajjat. Għax I mean vera dik bdittajja tutinaj, imma it's a show le. Mhux iżejjed li tinaj ftit u hekk. Di ħafna di. Di. Ajjat eżaġerati. U s-sabbat mal-ħajt, men. ħajt mal-kamra tommi u ta' missieri. Dik bdiet tiċċekkjalek kux għandek ximkien ħajnfaqlek bil-ġibs. Li assaġerata kienet l-istoria. Kaħħala. Inta meħ sejjes meta taħxi tip, forza popoljaw! Meta tkun ġejjes din. Meta tkun ġejjes. Isma minni wara dak il-komment bil-mera ċekja l-karozza qabel ma tistartja. Le għax najtek, vera madonna, heavy. Ejwa, naf, tajba ma. Għamel blik, pjas pound blik, please. Le, tajba. Tajba, le, blik pjaba. Tajba. Jiena meta nġiba. Nintilef naqa minn sensija. Just jibdaw sejrin, Tipo mara tgħid li xizzab. Ma nafx, just ma nafx. Xataħħa. Immaġina l-Max it-teppu plessija. Ek niġi, vera, ek niġi. Inti meta ġiba x'tagħmel tiġik ta' antipatkom mill-jien? Ħatta d-dafint mara. Jisamunna d-dafint.
darba din meeting. U tiġi l-mara tijaw. Il-tfajla tijaw. Tejlu xaħġa. Dur, mur postok. Ma kienieċek. Dikienetek, għax din kollu, ovvjament tisma ninajdu l-skript u tajt li watch għajt xevi, dit kun edem, u għajmin nkunu online, u kull darba tiġi, di tajdu ix, mur postok. Ta' xoħli. Mur postok. Xoħlok int. Ma laqos ħalqek. Għax ovvjament it-tfajla tijaj ma taqbix ma d-design fil-mija li. Jina kolċajt jina s-sani najdila għaw għamilna ċajta talla ta' tejdi vera telli bilajdila ek u ek. Ħaris li lejja ġasta mill-li. U daqsek, as proset, as tajjeb kemm Proset meta nalqu l-program. The end. Memx iktar fil-finale ma jkun se jkun hemm min jiskar daqs in-nisa tagħna. Issa, di ħaġa li kulħadd minn sħabek kellimna nixi 4-5 minn nies u kollha qalulna di li inti tibża mill-lift sostja. Ma niklax lift jien. Tkun okkażjoni li klajt jonkun daħna. U ma tindunax li jaġġo lift għax ma tagħmilek differenza. Dejjem bit-taraċ ostja. Bit-taraċ kollhom. Ġifieri kieku kellek titla' level 22 Porto Mazo, x'tagħmel ħalla mill-libgħu. Ma tmux. Darba klajt. Bit-taraċ. Li klajt magħhom tal-lan is-security tisfel u kien fast u klajt. Dak kont klajt niftakar. Alright. U biex klajt kienet bil-bis għax imbagħad l-isfel daħna kont ġifieri. Biex l-isfel no problem. Għax inti just fear. Xfiri, hemm limitu ta' xinti lest titħol ġo lift jew le. Ġieli hemm ċansi titħol, hemm limits. Ġieli hemm limits. Ġieli. Tal-li hemm il-limits, għamilna logħba miegħek. Ħantuk il-limits. Biex naraw fej tasal titħol ġo lift jew tippreferi tieħu taraċ. Tittażel waħda jew oħra. Mela, l-ewwel waħda ta' pereżempju titħol ġo lift. Jekk tgħidlek Salma Hayek, Salma Hayek taf minni. L-atturu. Li diħa tixroblok il-mudullun. Bone marrow. Għat ixrobulek, so, titħol fil-lift maħħa biex Nidħol, taġobni. Tamela, ġifiri, ok, so nafu li għal-nejka jitħol ġo lift, ġifiri. Ġifiri, tibza iktar minn nuqqas ta' seks mill-li tibza minn lift. Eżatt. Ifrim, tu bi fair bżobbok ġoħa, wahda ma tanx tqot tinkwita. Ma xek, eżatt. Dak il-punt. Għaw, dik tider wahda. Għaziltana. Dik mux Salma Hayek, dik Salma Hayek. Dik Salma Hayek skont lejaj. Għanda biex tamel botox ta' Salma Hayek, sera ħrasek, bro. Għazilt wahda naqajek, vera, l-iktar mara xatta għanda sufuq sidira naħseb kollox ħazin għazilt. Imma insomma, dik. Next one. Titħol ġo lift, jekk ġo fieħ hemm bagalja b'4 miljuni mill-film commission. Assistajna għala il-lift b'4 miljoni. Kun hemm dawk nidħol ġo fieħ. Artuħu l-ewwel 2 miljuni biex jingħala il-lift. L-ewwel ġiex pakketti. Titħol titla ġo fieħ. Fil-flus u seks titħol ġo lift. Diġà il-naraw di tal-otte, ġifieri. Titħol ġo lift jekk fit-taraċ hemm orġa irġiel suwed jistennew. Tal-kas t-tijot għaddi-bejni. Għaddi-l-ostja. Għaddi-l-ostja. Tibza, id-darsek. Titħol fil-lift ukoll. Nidħol. Ostja l-krojf. Għasom tim tal-futbol tal-Nigeria. Titħol jekk ġewwa jkun hemm party organizzat mill-membri tal-lesa. Għadda maħħom. Ejja, mux fil-news, ejja, għektu ġalijom. ċajta. Titħol, jew tħol taraġ. Le, naħt taraġ. Għabillu. Għalak xinżom ċitazzjonijiet. Titħol jekk ġewwa hemm tal-Malta Records lesti tuk l-award tal-akbar tellif fuq la Violent Malta. Toħod l-award? Noħad għammeda, so. U titħol ġo lift ġifieri. Lex nidħol. Titħol jekk hemm Robert Abela l-estetik tender biex tkun il-kummissarju tal-lingwa Ingliża ġo Malta. Kif il-liba nitkellem l-Ingliżi? Ma nidħolu. Titħol u toħodha. Mela, nidħol uħodha. Inti laqwa li taf tispelli Google. Ma għandekx problem. Għazem zoċi sa ChatGPT, ġifieri. Tista' titkellmu bil-Malti, jagħmelhom nok. Titħol jekk hemm AJ qed jilab strip poker ma' tfajla tiegħek.
Tidħol biex twaqqafhom jew ċabċapilu jew ċabċapalila, whatever you. Nidħol. Tidħol u twaqqaf kollox. Jamela jidħol u jwaqqaf. Titħol jekk fil-fwajjer emjien bħas ħażin u biex issalvani flok mouth to mouth l-unika ħaġa li taħdem huwa l-mouth to S. Ditta Max. Għaxin ovvjament ma nidħolx. Ma nidħolx. Ma tidħolx it-tieni mouth to S ġifieri għattajdli. It-tiju l-mouth to S, Cruyff. Inti u lek mela ta' Salvani ma' Parretrat kemmu tajjeb. tajjeb jgħad vera. Immaġna biex il-salvan nissa nabżon ta' Timauto S, dur id-dinja, jaff ikun hemm parallel universe fej vera ta' Timauto S. Bista jkun. Isma jekk ikun ikkonstipat mhix idea mill-lar, Agreed, du. Tiftaħlu l-kanal, min jaf wara xi spiċċa hekk. Kollok dak il-bek ta' Tidħol jekk fit-taraċ tinserta l-Alex Borch irreddaw l-Adrian Dellija. Tidħol fil-lift jew tibqatilha t-taraċ. Tibqatilha t-taraċ. Għaw kont mild, spoon. Mela l-ewwel gazda, inti jew nejjew marru. Tista' tispjegali isma' l-AI tafx kemm hemm nejk ma nistax. Imma kieku għamilt lil dadrit sawa u rasta raġel bċaru bajda ek, just isfel Could have been. madduda area. Yes. Ma wara kulħadd bravo. Inti jiflertjaw miegħek in-nisa. Ejja, l-bicċa kbira hija. Biċċa kbira stja. U inti tinduna tgħid ostja di trid. Għax jiena sab that is a big skill in life biex tabbinet. Tinduna meta men nisa qegħdin jiflertjaw miegħek jiena qas idea. Jiena rid ikun żobbi ġoħalqa u ngħid for not funzjoni din. Kif tinduna? Kif tinduna? Ħarsu forsi. Tagħmilek hekk? Vero? Le, mhux vera. Tejt tkun inti fil-weekend. Le, mhux vera. Le, taraħħat ħares u ekku. Bicċa kbira ma nikellimhom dirett. Mur tkellimhom diretti ma tistix. Drink le. Jiena issa ta' żmien naqbel miegħek. Il-fatt li jiena kon nissi ħafna. Biex tabet tkun palek, ma tistax tistħejt tiġi ma tgħidx. Ma tagħmilx differenza men, ġifieri, vera ma tagħmilx differenza. U tikdeb lilek innifsek li inti sabiħ. Dik problema kbira li għandi, għax jiena vera ma narani. Anka jiena vera ma nħossnix gustus, ostja. Allura qatt ma naron insertom. Titmur la violent, bro. Titmur la violent. Jiena l-mara tajdli, ġifieri tajdli rajta tħares lejk dik. Mara xarek tinduna, ma kollix idea. Tant jintanna fil-fret, il-mara fl-ewwel date li kellna magħha ma' sħaba whatever fil-grupp, ħasbet li jiena nixtieq il-ħabiba tagħha. Tant ma fehmitx li jiena nixtieq lilha ġifieri, m'għandix game u m'għandi xejn. As fucking idea, jiena ma ninduna xejn, ma l-aħħar darba ġat li waħda xogħol u waqafta dak il-ħin, ħadd pjaċir. Out of the blue ġiet waħda qalet li listen because you told me you work in Colombia. Għaxina kon naħdem ma' kumpanija Colombia, tiftakar kon sefil. Għal, do you speak Spanish? U bdiet tgħidlek, ma tafniex minn Alla di, ma nafx fejn żob saret taf twina minn Don't touch me, don't touch me. Don't touch me, I'm married. Don't touch me. Don't touch me, you're Colombian. Fuck it, ħana ħles. Imma vera nrajt ħassejtni proud, bort najt il-mara u ila mġilda miegħi minn dak iż-żmien. Eżatt. Fuck it, m'hemmx ta' affarijiet li jiġru, bro. Talja ħana din issa Cruyff, 40% mill-viewers tagħna nisa. Sowa? Aħna meta jkollna l-irġiel nippruvaw il-pick-up lines ma' nisa, sorry, meta jkollna n-nisa jkun nippruvaw nagħmlu pick-up lines. Biex ngħinu l-irġiel fis-sex life tagħhom. Aħna l-lum ħan niprofaw namlu naqa pick-up lines. Miak, ovvjament, ta' parsi ġeja mara fuqek. Ġifiri, dan huwa exercise għan nisa, ħam natukom ftit pick-up lines li forsi, jekk taraw il-Cruyff, jew xi raġel ieħor li tiffanzjaw, morru provaw daw il-pick-up lines u jafu jaħdmu mal-irġiel. Ġieli provaw xi pick-up lines miak nisa? Ma sibx dem xi pick-up lines kbar, leżin.
jiġu jitkellmu forsi. Eżatt, forsi nagħtu drink. Le. Xejn ma jagħmlux dawn l-affarijiet. Oh, babe, kemm tilt nies. Toqtol lil illum. Ma nagħmlu pick-up lines. Timmaġina n-nies ħallin. It's Diffiċli, bro, diffiċli. Imma timmaġina n-nies. Diki. Mela, tibda inti Peach, ifuq ħalti. Cruyff, jekk tinsab bilanċ tal-ħajja. Flok. Cruyff, jekk tinsab bilanċ tal-ħajja. Flok timxi wara Ġesu, tista' timxi bżobbok imqajjem driġġa ħalqi. Tajba, Medi. Tajba. Taħdem kieku tiġi mara tajdlek hekk, tajdlek tkompli, eżin tkompli tkellem għana, sepp. Mux ovvja. 100%. Ovvja. Tajdi mux sew, il-lejla imbambalu. Eżatt. Lejla. Kompli. Cruyff, peress li tider replika ta' mafjuż Napolitan. Biex toħroġni dejt, xi trid nisraqlek mill-MCP, BMW jew Mercedes? Pick up line, kompli? Kompli. Inti kollox, anki Cruyff. Kollox jgħaddi relax. Cruyff. Run what you bring, najdu l-għom. Cruyff, biex tħossok iktar komdu miegħi. Trid nilbislek ta' ħabsi u naħxik f'sorbok. Le. Le. Le, di ma taħdimx. Tgħidux li ġieli ta' xi f'sorbok, guys, eh? Għamna l-ġit li l-ek di li ġeja. Ikkun għalem. Yes, ma ġiċ li. Il-leva. Cruyff, jekk xi darba jiskopru il-kura għal-AIDS. Tajtituna discount fuq il-mediċini meta napplikaw bħala koppja? Ma tkomplix ta' tibta' level. Mux ovvja. Għaddejek ta' id-darsek ħagġoħra ladies, titkellmux fuq l-AIDS waqt pick-up Xi lines. darsek liktar il-discount jew il- Cruyff, Cruyff, il-lejla meta tiġi għandi. Flok tipparka l-karozza barra, trid niftaħlek il-garax u ġibha ġewwa. Tajba. Tajba, Tajba taħdidi. tajba. Mala, bomba. Cruyff, hello, all right? Max Tamara, wow, Max Mara. Cruyff, saqsik, jekk inkun qed nifga, neħħi ġismek minn ħalqi u taħxini u taħxil bazz, jew tibqa' dej qisu xejn mhu xejn. Għalli għatifkum, ma taddi, xo. Għax bad ma s-six tijattina wahda. Eżat, ma xek. Taħseb għal-futur, Eżatt. tkun short-sighted. Cruyff, jekk inkun qed naqleb għajnejja, qed ittini puplesija u ntella rawa iktar minn foam party ġambula. Id-dawar naqra wiċċek biex tibqa' tarani sexy. Le, di. Ma taħdimx il-fulli. La. All right. Hi. Importanti. Inti Cruyff jismek u xek. Ostja, kombinazzjoni l-istess ħoss li ħanamel il-lejla meta nerdaħħulek. Cruyff. Le. Ħadmet, ostja. Ħadmet. Jien kont nilab il-flus ta' xjafsor, ma proset. Tajba. taħdimx! Tajba. Maħba, wejja, ma taħdimx, ma taħba. Lejn fiċċajta jinteressani. Mux fil-leħen. Ma taħdimx, ma ġbitux, ġifiri, tamlu xek, nisa. Cruyff, jekk kien ħallaslek privat tal-English torqod miegħi. Taħdem. Taħdem! Taħdem bżonnu. Torra. Cruyff, fil-birthday tiegħi, wara li niġbdu l-alla u mbattallek il-bujiet, nistan battallek il-borza tal-bajt ukoll? Tajba. Tajba. Lesta, ħana l-aħħar news tal-ħabib tagħna il-sur Keith
Demikoli, ġifieri naħseb bat il-ħażina. Għandi mixed feelings meta nintaqa' ma' Keith u Fejn? nsemmu dal-karattru kux joġbu jew le, għax ovvjament, tifhem, so proudly. Xaħtet. Ma sibx li għaxbu jena. Imma naħseb li nsemmu fuq bajt u bojken. Ma sibx li jek, naħseb naqadoġi kif Demikoli ma. Bħala raġel very nice guy, ta' Agreed. Ma ħsibx li hu pjaċir li nsemmu fuq bajt u bacon. Keith Demikoli. I don't think so. Fittoċ semmi Keith Demikoli. Ir-rapportat mitluf ma' strudax anzjan bid-dimensja li jġib li sem ta' Ġappetto, l-anzjan li grazzi għal progress tal-kondizjoni l-għandu jistqarlu għamissir ta' tifel tal-injam li jekk it-tieħsu farina jaqbad iktar minn diska vojta ta' Ricky Martin fil-World Cup. Tinqaleb karozza rasa l-isfel wara li ollita bomba fil-limiti tal-barrani fej traġikament is-salva l-mara tiegħi fuq xilli bomba. Isma' vera CEO inqabad ibarri l-mara waqt kunċerta Aiden ma' Aiden li smajt li Aiden ħarġlu qed minn tal-orkestra bis-sikk u kellu bżonn xagħti joqgħod idoqlu l-flawt. Il-ġimgħa l-oħra li b'kombinazzjoni insertat ġiet qabel din il-ġimgħa u wara l-ġimgħa ta' qabilha tħabbret it-tant mistennija data tal-mewt ta' Ġesu Bambin jew kif insejħula aħna il-ġimgħa l-kbira, din il-ġurnata storikament preċiża li minn sena l-oħra tiċċaqla iktar minn magna diesel bla mountings, fakkarna kemm aħna l-Maltin poplu iħobb jiċċelebra dwejja. Wara li mietet 3/4 tal-popolazzjoni tas-South, fl-aħħar fetaħ iċ-ċentru tas-saħħa ġdid ġewwa Pawla. Il-kap eżekuttiv taċ-ċentru wieħed bi Promise to Jesus li l-istabbiliment tant huwa avvanzat li saħansitra jerġa' qajjem il-mejtin wara li nnota ħafna kandidati nazzjonalisti talbu appuntament u qalbu għall-aħjar. Mis-sena d-dieħla l-gvern ħabbar skema li bija kull ċittadin Malti wawċi se jkun qiegħed jieħu sehem fir-reality shows li ġejjin, tant kulħadd diġà qed iħallas biċċa minnhom bir-rapport sieħ dak il-muqran li ġal il-ġejdi jitlaqna. Wara eluf ta' snin ta' diskriminazzjoni l-poplu wawċi rebaħ kawża kostituzzjonali biex fl-aħħar għawdex ukoll għandu l-innu tiegħu. Gangster's Paradise. As I walk through the valley of the shadow of death, I take a look at Miskina tfajla T-Rex Borċe. Ara kem se jkun għaw irġili tajru ma' soqfa lija. ċinu? Lidja u lessa Lidja qabdet il-nizla. Insomma, n-nizla ħjar. Għax naqta ħafri. Żewġ vetturi li kienu għaddejjin bil-120 u spiċċaw f'ħabta frontali inġabru mit-tim tal-forensika vacuum cleaner wara li spiċċaw melħ. Is-sewwieqa li nstabu mal-ġemp tal-Coast Road qisu xi ħadd ferrex xi ton ta' żejt ma xtaqux iħallu kumment għax kienu biżi waqt li kienet ikollhom biċċa il-gawwi ta' fuq il-matab. Il-liba. Tajjeb kien da. Tajjeb kien. Fejn ġibhom dawn. Jiena ma nistax nifhem kif. Għazim ma nafta. Jiena Taw isiru bejn 11 ta' billej u satejta fil-ħodu. jien ma nistax nifhem kif jiena sirt il-kawt issa. Kif jista' jkun? Minn kulħadd. Jiena Kif sirt jista' l-iktar jkun, wieħed. Hemm bżonn xi ħadd tiġi poġġi hawn naqra kwiet. Bżonn xi ħaġa x'problemi ħajkonna. Irridu naraw kif nappoġġu xi ħadd kwitaw. Problema. Biex qed nibgħu f'sormi divjeri tinkellikom. Guys, ħanajdu kbira, tanki kbira waħda l-Online Intimates għabel ma najdu ċaw il-krojb, grassi l-onlineintimates.com tal-support taħħom, kolkom bżon xie affarijiet naqa kinki għaddar, itlu emmek, protection, jamlu deliveries discreet, sibu fuq wall to call kollox, guys, go ahead and check that out. Grazzi li l-iStage, il-Backlight u l-Black Box Pro li dawna jihdu ħsib il-staging, id-dwal u sound għal live shows tana, il-Black Box Pro jħuħsib u koll il-sound ta' dal-program, ġifiri kollox li taraw għawek provdut minn għandhom, grazzi kbira lilkom. Grazzi lil-Matt Photography dema u joħdilna ritratti passoltu il-Matty Boy. U grazzi lil-Mi-Media tal-li-host jawna għawek u jkolkom zon ġitib ta' filming, palessa dej gazdawn, ġifiri bizzi mallejat, imma kelmuħ jamel prodott vera bil-bajt.
Filming u Red Bull, Imma- kolkom zon xi Red Bull kelmu, għalla bil-container iġi, objet. Grazzi l-patrun ġejdilna ħelaw il-lum, saħdejna, dejjem n-nisa u jidja Eurosystem. Pero, l-ikbar grazzi dejjem lil-ħabib tana. Grazzi jinto, Il-Cruyff. U għana, għawek il-lum. Aħra l-lum, tielu għada, Peach. Għana nħobbu natu. Fl-axħar ftakar ġiba 100 spoon. Fl-aħħar ġibnija u bismek għaw, Bismek, zazat. Cruyff, jek trit, Cruyff bomba, għandek naqa mill-għant l-online intimates, għandek naqa fwiħa sexy, dinas ma sirx li għalik. Għallela. Għallela, proset. Tista tija mux, tija għal-mara naħseb tot iktar għal-mara. Imma yes, thank you very much. Ħat pjaċir Thank you. Ta' vera, It was a good one. Vera, You let go a bit. Ma għajdilom in-nis li maħniġ daqsek. le, mux. Naqra biza fil-bidu. Normali, ma xikultant il-Maltin ekku. Għajdilom naqra. Għandek xi ħaġa ġejja, jew xi plans, jew għandek tihom il-plugja il-socials tiegħek, kolkom tagħmel modeling x'tagħmel tipo Palissa brands tfajt fuqna, brands kwajjeċ u hekk. Qed tagħmel branding fil kollok xi branding magħtek. Shoots u hekk. Fejn staw isibuk? Pesta sibu kollha. Il-belt. Xi kantoniera, ċempillu. Il-handle. Għandek nejm it-tajba jew. X'inhu l-Instagram tiegħek? Cruyff Grishti. Cruyff Grishti, sibuh Cruyff Grishti Instagram qed nasumi. Eżatt. Kelmu ħem ikolkom żewġ xi affarijiet. Thank you ħafna. Inti għandek laqam, għast kellimna qabel ma nagħmlu. Għandek Kokki. Il-kokki, minn fejn ġie? Minna natijaj ma kienx taftajat li qabel, għaxaw ħafna ma jafux jajtus, mi għax tijl. U għalat li kokki. Il-Cruyff. Għalfejt il-Cruyff. Għaw ħafna ma jidu li xtajjeb. Għandu xaqsam mal-futbol, sorry. Ejja. Għandu xaqsam. Player Olandis. Eżatt, Jordi Cruyff, eżatt. Għax missieri kienu ħab l-Olanda. Proset, tasja, għuttuna. Proset, mela, thank you. Pejja biex Qabel ma mmorru kol nejdulhom naqa fuq il-flokkijiet. Vera, proset, għabbenna l-flokkijiet ġoddara mommok, daqsalla miktu fuq wara, itlu guys, ħanu, u zaffox kamande. U fuq wara qed naħbu surprise li għanna. Għax suppost surprise kiena da. Le, ma ġeja wahda ġdida, dik għal xejja. dik ħazina, għamil title logo il-ħazin il-printer u print jaxħa fuq. Ġifiri, imma wadda bil, ġibala spoon, ġibalaw, għal-Madonna. Grazzi l-Gozo Creations, li dan għamilna signage għal-live, għamilna signage għawek, u għahna dija ta' point ħambidluwa, talla ġiet, ġifiri. Fucking solid. Meta nbidlu l-studio. Għalek, eżat, għaddil fil-proċess la minna upgrade, għax il-sajlna għek, nbidlu l-studio, u jkollna naqaf, għax aħna mażat, no problem, għalek ħanġu namlu għallu Saħna marriki. Wara zobna. Tistaw busunna l-bajt. Grazzi, kbira, immens. Mela, guys, follow Cruyff on his socials, guys, specialment jek għandkom xi tip ta' beautiful stuff to plug in for modeling, etc. Grazzi kbira lil patruni li dejjem edin hawnhekk jagħtuna s-sosten. Follow jawna fuq patreon.com/bite2bacon. Edim kullim kien aħna Facebook, YouTube, socials. Grazzi da moħra, però grazzi kbira lil Cruyff Grishti! Tajba,